u tilħaq popolazzjoni kbira ġol ħajv tista' wkoll toqtollok il-ħajv sħiħa. In-naħla Maltija sibna li għandha aktar resistenza għaliha. Mela riċentament, dan huwa parti mill-istudju tiegħi tad-dottorat, qiegħda nistudja dal-mikroorganizmi li jgħixu ġewwa in-naħla Maltija. X'inhuma mikroorganizmi? Mikroorganizmi huma li bl-Ingliż ngħidulhom microorganisms, mikro żgħar. Huma organizmi li huma tant żgħar li nistgħu narawhom biss billi nużaw microscopes. Fatti hemm minnhom tant huma iżgħar minn hekk li anki bil-microscopes ma nistax narawhom fil-verità. Għalfejn interessana nistudjaw dal-mikroorganizmi għal raġuni waħda u sempliċi. Bħalma sibna li l-mikroorganizmi ġol istonku tagħna, ġol istonku tan-nies huwa importanti għas-saħħa tagħna, għas-saħħa mentali